Is-sodisfazzjon li tkun għamilt differenza mhux biss fil-politika lokali iżda wkoll dik Ewropea huwa kbir. Hekk saħaq il-Perit Carmenu Vella li jinsab xahar il-bogħod minn tmiem it-terminu tiegħu bħala Kummissarju Ewropew. Carmenu Vella serva 5 snin bħala membru tal-Kummissjoni Ewropea huwa kien inkarigat mill-ambjent, is-sajd u l-affarijiet marittimi. F'intervista ma' One News huwa spjega kif l-ikbar sodisfazzjon huwa li rnexxielu jqajjem kuxjenza dwar l-importanza li jkunu protetti l-oċeani. Stqar li 4 snin ilu l-oċeani ftit kienu jingħataw importanza iżda llum is-sitwazzjoni hija differenti ħafna. Il-COP li jmiss fuq climate change li se jsir f'Diċembru fiċ-Ċili f'Santiago ġie msemmi di Blue COP għaliex se jitratta il-fokus se jkun il-kontribuzzjoni tal-oċean għal climate change. Jiġifieri da kollu kambjament illi sar f'daw l-aħħar 5 snin u ta' sodisfazzjon kbira għali. Spjega kif bħalissa jiskatta proċess li permezz tiegħu tkun assigurata kontinwazzjoni fil-ħidma tad-dekasteru tiegħu hekk kif jingħadda minn idejha lidejn il-Kummissarju ġdid. Meta aħna naslu għall-aħħar tal-mandat tagħna, aħna nibdew impoġġu nelenkaw x'inhuma l-affarijiet illi aħna diġà bdejna u li nistennew li jitkompla x-xogħol fuqhom. Mela ta' warajja issa jieħu dak li qed ngħid jien in consideration plus joħroġ b'affarijiet ġodda u. Saħaq li fost l-oħrajn li l-Kummissarju ta' wara ħallielu x-xogħol li wara l-problema tal-plastik tibda tingħata attenzjoni lil prodotti oħrajn bħat-tessuti li meta jinħasslu jintremew bosta mikrofibri fil-baħar li jħallu impatt negattiv fuq il-ħajja marittima. Il-Perit Carmenu Vella għandu esperjenza kbira fil-politika lokali, dan hekk kif ġie elett bħala membru parlamentari 9 darbiet u serva bħala Ministru 4 darbiet qabel imbagħad inħatar Kummissarju Ewropew. Għalhekk ma stajniex ma nistaqsuhx jekk wara din l-esperjenza fil-politika Ewropea u x'ser ikun qed jirritorna l-ħidma fil-politika Maltija. B'daħqa fuq wiċċu stqar li la darba l-politika tkun ġo fik, diffiċli tgħidil għaliha. Il-politika wara li tajt kważi 40 sena servizz fuq bażi nazzjonali, imbagħad iċ-cherry on the cake kienet 5 snin fuq bażi Ewropew. Tibqa' ġo fik, ma tistax teħles minnha, imma ma nkunx involut anki mħabba l-età tiegħi issa kif kont qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.